Jason Micallef se jinħatar delegat speċjali tal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista dwar l-implementazzjoni tal-manifest elettorali. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Partit Laburista li spjega li d-deċiżjoni ttieħdet fl-aħħar laqgħa tal-amministrazzjoni u se tiġi konfermata waqt il-Konferenza Ġenerali Straordinarja li se ssir għada fil-għaxija fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Ingħad li Micallef se jkun qed jirrapporta direttament lill-Amministrazzjoni Ċentrali tal-Partit Laburista. Il-Konferenza Ġenerali Straordinarja ta' għada ukoll se tiddiskuti emendi fl-Istatut tal-Partit Laburista, inkluż biex deputati jkunu jistgħu jikkontestaw għal karika ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit. Sa dan it-tant, brabta ma' dan, Jason Micallef fuq il-midja soċjali qal li matul dawn l-aħħar jiem kellu diversi laqgħat kemm mal-Prim Ministru, ma' Ministri, membri tal-Parlament Ewropew kif ukoll uffiċjali tal-Partit Laburista. Hawn tenna li flimkien qablu fuq pjan ta' proċess ta' tiġdid importanti li jidħol fis-seħħ fil-Partit Laburista. Tiġdid li fi kliem Micallef qiegħed isir bi pjan maħsub biex il-Partit Laburista jibqa' jiġġedded skont iċ-ċirkostanzi tal-lum dejjem fl-interess tal-poplu. Huwa qal ukoll li għalhekk laqab sodisfazzjoni lil karika ġdida fil-Partit Laburista u tenna li dan u tiġdid importanti ieħor huwa kruċjali biex meta tiġi l-elezzjoni il-Partit Laburista ikun imħejji sew. Huwa temm jappella biex għada l-ġimgħa nintaqgħu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista għall Konferenza Ġenerali Straordinarja.